Natukom il-lejla tajba. Kif il-ħin jimmarka 8:05 minuti, ninaqdu magħkom u nilqgħukom hekk kif tinsabu intom ukoll maqgħudin magħna permezz tal-mezzi soċjali ta' Djoċesi ta' Għawdex, grazzi għal Radio Katedral illi qed joffri s-servizzi tiegħu għal din ix-xandira. Il-lejla se nkunu qegħdin inwasslu il-velja tal-ordinazzjoni ta' żewġ kandidati għas-saċerdozju. L-Ordni tal-Presbiterat li se jingħata għada il-ġimgħa 30 ta' April 2021 fir-rotunda ta' San Ġwan Battista fix-Xewkija Għawdex mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Hija l-ewwel ordinazzjoni saċerdotali li se jmexxi l-Isqof Tewma bħala raj tad-Djoċesi Għawdxija. Il-lejla allura sejrin inħejju għal dan il-mument għażiż ta' għada li fih se jiġu ordnati Fra Etienne Gilsin, Franġiskan konventwal, u Andrew Grima, diaknu mill-parroċċa ta' San Lawrenz f'Għawdex. Billi nassistu għal din il-velja. Velja minna nfissa tfisser moment ta' talb li jħejji għal moment li jkun ġej. Is-sens tas-sara tal-istennija permezz tat-talb flimkien mal-mulej, illi l-lejla se jkun imdawwal mill-kliem meħud mill-ewwel ktieb ta' Slaten, u kul, il-kliem tal-messaġġier mibgħut minn Alla lill-profeta Elija. Il-velja qed tiġi organizzata mis-Seminarju Maġġuri tal-Qalb ta' Ġesu, il-komunità illi fiha Andrew studja għal dawn l-aħħar 7 snin u anki ġie ffurmat Patri Etienne Gilsin, illi għalkemm jagħmel parti mill-komunità tal-Patrijiet Franġiskani konventwali f'Għawdex propju fil-Belt Victoria, imma ġie milquh mid-Djoċesi ta' Għawdex biex ikompli l-formazzjoni fil-filosofija u t-teoloġija fis-Seminarju ta' Għawdex. Din il-velja il-lejla qiegħda ssir fil-Katedral tal-Assunta, il-Katedral ta' Djoċesi Għawdxija. U issa se nisimgħu fil-fatt l-introduzzjoni għal dan il-mument ta' talb minn wieħed mis-seminaristi. Id-diakni Patri Etienne Gilsin u Andrew Grima li għada se jirċievu l-Ordni tal-Presbiterat. U dmir tagħna li magħhom nirringrazzjaw lil Alla li jibatilna rajja skont qalbu u li anki nitolbu għalihom sabiex l-Ispirtu Santu jinżel fuqhom. Infakkarkom biex ġentilmen titfu l-mobiles tagħkom u inħeġġixkom tieħdu sem sħiħ f'din iċ-ċelebrazzjoni. Inqumu bil-wifqa u nkantaw Spiritu Qaddis. Waqt il-proċessjoni tal-bidu illi matula se jitkanta dan l-innu lill-Ispiritu Santu, sejrin jimxu wara xulxin iċ-ċensier, id-diaknu wieħed mill-żewġ ordinandi bil-iskrittura mqazza f'idejh, waqt illi wara jimxi iċ-ċelebrant illi jmexxi din il-velja illi huwa r-rettur Father Richard Farrugia. Id-diaknu li jimxi bil-Bibja se qiegħda fuq l-altar waqt illi b'dan il-mod tibda il-velja tal-lejla. biex neħxu ħajja fi slim. Spiritu ta' mħabba b'naqis, lilek foħriha min qalbna natuk, flimkien mal-missier
ma' Ġesu l-ħellis, lilkom kull glorja, amen. Spiritu qaddis tal-mulej, tawwa lil-moħna, lil-qalbna bisfik, kuna li nasser, milja ta' kull fer, għawi lil-ruħna mulej. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-mulej ma'kom. U tieżis ninsabu hawnhekk il-lejla miġbura fil-Knisja Katedrali madwar id-djakni Andrew Grima u Patri Etienne Gilson li għada ser jiġu ordnati presbiteri. Permezz tal-ordinazzjoni tagħhom huma ser jagħtu ħajjithom biex jaqdu lil Kristu li mgħallem il-kbir, il-qassis u r-raj. Se jingħaqdu mal-ordni tal-isqfijiet fit-twettiq tal-ministeru tagħhom. Ser ikunu konsagrati bħala presbiteri biex ixandru l-Evanġelju, biex iqazzu u jirgħu lilna l-poplu ta' Alla u biex jiċċelebraw il-liturġija. Nitolbu għalihom sabiex bl-għajnuna ta' Alla, l-interċessjoni tal-Verġni Marija, ta' San Franġisk, ta' San Ġusepp, fil-qadi ta' dmirijietom iġibu ruħhom hekk li l-koll nkunu nistgħu naraw fihom dix-xibli veri ta' dak Ġesu li ġie mhux biex ikun moqdi imma biex jaqdi u jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Birek mulej dawn il-magħżulin tiegħek, Ismana nitolbuk mulej. birek u qaddes lil dawn il-magħżulin tiegħek, Ismana nitolbuk mulej. birek qaddes u jikkonsagra lil dawn il-magħżulin tiegħek, Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu. O Alla jintamit li libnek il-wahdin il-qassis il-kbiru ta' dejjem, jibat li spiritu għaddis tiegħek u għati lajnuna lil dawk li huwa għażel bħala ministri u amministraturi tal-misteri tiegħek biex jaqdu bil-fedeltà kollha l-ministeru tagħhom. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu s-Santu għal dejjem ta' dejjem. Smajna aktar kmini 3 invokazzjonijiet meħudin propju mill-litanija tal-qaddisin li għadha tagħmel parti mir-rit tal-ordinazzjoni. U issa waqt li l-ġemgħa tpoġġi bil-qiegħda se nisimgħu tixxandar il-kelma ta' Alla marbuta propju mat-tema ta' din il-velja u għalhekk meħuda mill-ewwel ktieb tas-Slatin. Qari mill-ewwel ktieb tas-Slatin. Aħab ġarraf lil Ġeżabel b'kull ma kien għamel Elija u kif qatel lil profeti kollha bix-xabla. U Ġeżabel bagħtet messaġġier lil Elija jgħidlu: Dan jagħmlu lil Allat u iżjed minn hekk. Jekk għadha bħalissa ma nkunx għamilt minn ħajtek kull ma sar mill-ħajja ta' kull wieħed minnhom. U baża u qabad u telaq biex isalva ħajtu. U mar bir-saba li hemm f'Ġuda u ħalla l-qaddej tiegħu hemm. Il-profeta irħiela lejn id-deżert. Wara jum mixi waqaf, inxteħed taħt siġra tal-ġummar, talab li jmut u qal: Issa biżżejjed mulej, ħud lil ħajti, għax minix aħjar minn missirijieti. U mtet tad-del tal-ġummara u raqat. Kif kien rieqet, messu anġlu u qallu: Qum ukul. Elija dawwar wiċċu u lemaħ ħdejn rasu ftira moħmija u ġarra ilma, kielu xorob u reġa' mtett. Għat-tieni darba ġie l-anġlu tal-mulej u reġa' messu u qallu: Qum ukul,
inkella ma tkunx tiflaħ għal mixja li fadallek. Elija qam, kielu xorob, u bis-saħħa ta' dak l-ikel baqa' miexi għal 40 jum u 40 lejl sa ma wasal Ħoreb, il-muntanja tal-Mulej. Hemmhekk daħal flar u għadda l-lejl ġo fih. U waslitlu l-kelma tal-Mulej u qallu: hawn x'inti tagħmel Elija? U hu wieġeb: għandi qalbi tħeġġeġ għall-aħħar għall-Mulej, Alla tal-eżerċti, għaliex uliet Iżrael ħallew il-pat tiegħek, farku l-artali tiegħek u l-profeti tiegħek qatluhom bix-xabla. Jien waħdi bqajt u qegħdin ifittxu jneħħuli ħajti. U Alla wieġbu: oħroġ u oqgħod fuq il-muntanja quddiem il-Mulej. U hemmu jgħaddi il-Mulej, riħ qawwi, b'saħħa li joffroq il-muntanji u jfarrak il-blat, għadda quddiem il-Mulej. Imma l-Mulej ma kienx f'dan ir-riħ. U wara dan ir-riħ teżżet l-art, imma l-Mulej ma kienx f'din it-teżżiża. U wara t-teżżiża kien hemm in-nar, imma l-Mulej ma kienx fin-nar. Wara n-nar inħasset ziffa ħelwa. Elija kif ħassa għatta wiċċu bil-mantell, ħareġ barra u waqaf f'bieb il-ar. U fil-ħin jisma' leħen jgħidlu: x'inti tagħmel hawn Elija? U hu wieġeb: għandi qalbi tħeġġeġ għall-aħħar għall-Mulej, Alla tal-eżerċti, għaliex uliet Iżrael ħallew il-pat tiegħek, farku l-artali tiegħek u l-profeti tiegħek qatluhom bix-xabla. Jien waħdi bqajt u qegħdin ifittxu jneħħuli ħajti. Il-Mulej qal lil Elija: itlaq u erġa' qbad triqtek lejn id-deżert ta' Damasku. Il-kelma tal-Mulej. Smajna dak il-qari minn wieħed mill-aktar momenti qawwija fil-ħajja tal-profeta Elija, il-profeta li kellu qalbu imħeġġa kollha kemm hija l-Mulej, imma li jiġi f'mument ta' kriżi fejn isib warah li reġina Jezebel tiġri biex toqtlu, u għalhekk il-Mulej jagħtih il-faraġġ tiegħu, il-ħarsa kollha ħlewwa illi terġa' tħeġġeġ lil qalbu. Hija t-talba illi llejla nagħmlu għal dawn iż-żewġ ħutna, Andrew u Etienne, hekk kif qed joqorbu lejn l-ordinazzjoni presbiterali tagħhom. U issa se nisimgħu wkoll silta oħra sabiħa ferm, din id-darba mit-tagħlim tal-Papa Franġisku, diskors li hu għamel lis-saċerdoti u s-seminaristi f'laqgħa mal-komunità tal-Kulleġġ Pontifiċju Messikan f'Marzu li għadda. Fuq l-screens tagħkom tistgħu taraw ukoll xejni mill-isbaħ mill-Katedral ta' Għawdex fejn tinsab għall-qima qrib tal-altar f'dawn il-ġimgħat ġbija sabiħa ta' San Giuseppe Ħaddiem, hekk kif ukoll fi żmien jumejn niċċelebraw mal-Knisja kollha il-festa popolari ta' dan il-qaddis illi din is-sena hija dedikata kollha kemm ililu mill-Papa Franġisku, sena Giuseppina. Fidejn dan il-missier nafdaw ukoll lis-saċerdoti tagħna
speċjalment lil dawn iż-żewġ Minn diskors kandidati ġodda. tal-Papa Franġisku lis-saċerdoti u seminaristi. Il-problemi ta' żmienna jitolbu minna s-saċerdoti li nsiru aktar nixbħu lil mulej u jkollna l-istess ħarsa ta' mħabba li bija hu nnifsu jikkontemplana. Huwa biss jekk nikkontemplaw lil mulej li jirnexxielna nagħmlu dan. Qabel xejn, irid ikollna l-ħarsa kollha ħlewwa li bija Alla missierna jara l-problemi li jifilġu lis-soċjetà. Il-vjolenza, in-nuqqas ta' ugwaljanza soċjali u ekonomika, il-polarizzazzjoni, il-korruzzjoni u n-nuqqas ta' tama, speċjalment fost dawk l-aktar żagħżugħa. Il-Verġni Marija hi ta' eżempju għalina dik il-ħlewwa ta' li tirrifletti l-imħabba profonda ta' Alla li jilqa' lil kulħadd mingħajr distinzjoni. Il-konfigurazzjoni dejjem aktar profonda ma' rajjiet tajjeb tqajjem f'kull saċerdot kompassjoni vera kemm għan-naċ li ġew affdati f'idejh kif ukoll għal dawk li ntilfu. Il-kompassjoni, il-ħlewwa, il-kompassjoni jonqos kelma li flimkien mal-ħlewwa u mal-kompassjoni jiffurmaw l-istil ta' Alla. Il-viċinanza, il-kompassjoni u l-ħlewwa. Dan hu l-istil ta' Alla u dan hu l-istil ta' saċerdot li jissielet biex jibqa' fidil. Huwa biss jekk inħallu lilna nfusna niġu mmudellati minnu li s-seħħila tikber fina l-imħabba pastorali fejn ħadd ma jibqa' l-barra mitħassib u mit-talb tagħna. Flimkien ma' dan, din l-imħabba ma tħallinix ninalqu fid-dar, jew fl-uffiċċju, jew fil-passatempi, imma tħeġġiġna mmorru niltaqgħu man-nies u ma nibqgħux weqfin. Ma tħallinix niklerikazzaw ruħna, ma nimsewx l-klerikalizmu u perverżjoni. L-istedina tal-Papa Franġisku lis-saċerdoti u s-seminaristi biex fuq il-modell ta' Ġesu ikunu nies illi ikunu qrib tal-poplu ta' Alla, juru kompassjoni u jimxu b'atteġġament ta' ħlewwa, ta' mħabba, ta' ħniena, kemm huma kwalitajiet sbieħ dawn ta' Ġesu ir-rajjiet tajjeb kif ippreżentatulna l-liturġija u li kull saċerdot għandu jagħmel tiegħu. Irrodlok ħajrax tal-ħaġeb għamiltni. Flimkien? Irrodlok ħajrax tal-ħaġeb għamiltni. Mulej intarbini u tarafni, intaf meta noqot u meta nqum, intaraf mil-bot ħsibijieti. Intara fil-mixi u il-wafin tiħej, triqati kolla inti tafhom sewa. Flimkien, irrodlok ħajrax tal-ħaġeb għamiltni. Insawart il-ġewwini tiegħi u f'ġufommi inti nsiċni. Irrodlok ħajrax tal-ħaġeb għamiltni, tal-ħaġeb u mal-emmejjel tiegħek. Flimkien? Irrodlok ħajrax tal-ħaġeb għamiltni, u l-ruħi inti tafa tajjeb, ma kienx moħbi ħadmi minnek. Meta kont qiegħed insir fi satra u ninti seċ fil-qiegħan tal-art. Flimkien? Irrodlok ħajrax tal-ħaġeb għamiltni. Is-salmista f'dan is-salm 138 ifaħħar u jrotħajr lil Alla illi fih għamel opra kbira kif jagħmel f'kull bniedem, din l-opra li hu jkompli iwettaqa f'dawk li hu jażel għalih b'mod speċjali fil-Ministeru. Is-silta li smajna l-lejla hija silta li qiegħda takkumpanja lis-seminaristi matul din is-sena. Titkellem fuq l-istorja tal-profeta Elija
li dritt wara s-suċċess li kellu fuq l-olja tal-Karmelu, fejn hemmhekk kien wera li l-mulej huwa Alla, tant li anki kien niżel in-nar mis-sema jaħraq is-sagrifiċċju u jixxotta wkoll l-ilma mill-kanali ta' madwar l-altar li kien bena l-profeta. Ftit wara li Elija irnexxielu jeqret il-profeti kollha tal-Alla Falz ta' Baal, issa l-profeta jinħakem mill-biża' quddiem ir-reġina li tixtieq teqirdu u jaħrab fid-deżert. Iva, il-bniedem magħżul minn Alla, il-bniedem li permezz tiegħu Alla kapaċi jagħmel ħwejjeġ kbar, il-bniedem li permezz tiegħu il-mulej kapaċi juri il-qawwa tiegħu, huwa wkoll il-bniedem li jgħaddi minn mument taqtih il-qalb. Il-mument li jħossu mitluf, imbeżza, id-diżorjentat. Il-mument li l-mulej jitolbu joħodlu l-ħajja tiegħu stess, kif smajna f'din is-silta. Ta' bilħaq, hekk l-esperjenza tal-profeta Elija jaħrab fid-deżert, hekk tfakkarna fil-verità li dak li lilna jissalvana u jqawwina mhix tant il-ħila tagħna daqskemm il-mulej Alla. Għax jagħmel il-mulej? Il-mulej ifakkar li hu mhuwiex Alla biss ta' dawk in-nies li għandhom imur il-profeta. Il-mulej mhuwiex Alla biss ta' dawk eżis Andrew Etienne li l-mulej ħajafdalkom fidejkom u ħajbatkom tmorru, tqazzu, ixxandru l-Evanġelju, tresquhom lejn Ġesu. Imma il-mulej fuq kollox huwa Alla tal-bniedem li hu jibgħat f'ismu. Il-mulej huwa Alla tiegħek Andrew. Il-mulej huwa Alla tiegħek Etienne. Din hija l-esperjenza tal-bniedem magħżul minn Alla. Li fil-mument li fih rieqet għax imxebba bħalma ġralu Elija, x'jagħmel Alla? Ma jgħajatx, ma jċanfarx, ma jargumentax, jibgħat l-anġlu tiegħu. U x'jagħmel l-anġlu? Imiss, iqajjem lill-profeta. Imiss anki lil dak il-ġisem mitluq bla skop. U l-kelma li jgħidlu kelma mill-aktar konkreta li turi kura kbira. U kul. U l-ikel iprovdut. Ħobża moħmija u ġarra ilma. U mhux darba għax il-profeta jikol u jerġa' jorqod. Għat-tieni darba il-mulej jibgħat l-anġlu tiegħu imiss lill-profeta. Kul, ħalli tkun tifla ħal-mixja li fadallek u l-mulej jipprovdilu. Il-mulej li joffri il-possibilità biex il-profeta jiftaħ qalbu. Hawn x'inti tagħmel Elija? Jistaqsih. U imbagħad dan il-mulej li ma jwerwirx aktar, la jidher fil-qawwa tar-riħ, la fil-qilla tan-nar, la fir-roda tal-arti teżżes, imma fiż-żiffa ħelwa. Għax dan huwa l-mulej Alla tagħna. Dan huwa l-mulej tal-eżerċti, Alla tal-ħlewwa. Dik il-ħlewwa li kapaċi tfejja lill-bniedem ta' Alla minn idejat foloz li xi drabi jew spiss jaħkmuh. Dik l-idea li kollox jiddependi minni u mill-ħiliet tiegħi. Dik l-idea li jista' jkolli ta' suċċess ħafna skont id-dinja. Dik l-idea li jista' jkolli tal-mod kif il-missjoni li jiena nagħmel hija estensjoni tiegħi u tal-istima tiegħi. Allura l-ħeġġa tiegħi ma tkunx aktar ħeġġa li tibnini, imma ħeġġa li tixrobni minn ġewwa u tfarrakni. Dik il-ħlewwa li kapaċi tenna ikollna dak is-sabar, dik il-virtu tal-paċenzja. Il-paċenzja ta' min iħalli lill-Alla jaħdem fih. Il-paċenzja ta' min jaf li żmien huwa akbar mill-ispazju. Il-paċenzja ta' min ma jikkalkulax kemm qiegħed iwettaq il-ħidma ta' Alla skont il-frott li jidher,
imma kapaċi bħal bidwi jerġa' jipprova u jipprova mill-ġdid. Din hija l-ħlewwa li tfejjaq. Eżis, Andrew Etienne, ser tiġu ordnati saċerdoti fis-sena dedikata lil San Giuseppe. U l-Papa Franġisku jsejjaħ fost l-oħrajn f'dik l-ittra sabiħa tiegħu qalb ta' missier, isejjaħ lil San Giuseppe il-missier fil-ħlewwa. U tassew nistgħu nitolbu lil dan il-missier putattiv ta' Ġesu jenkom tkunu missirijiet fil-ħlewwa. Hija ħuti eżis il-ħlewwa ta' min jaf li Alla ma jaħdimx biss dak li huwa sabiħ, dak li huwa rebbieħ fina, imma Alla jaħdem fuq kollox bid-djufija tagħna. Kif jistqar lil Pawlu l-Apostlu. Għax jiena l-qawwa tiegħi tidher sewwa sew fejn hemm id-dajjef. U Giuseppe din il-ħaġa għexa wkoll. Għax daqa f'qalbu u dewwaqa lil Ġesu fit-trobbija tiegħu il-ħlewwa tal-missier. Dik il-ħlewwa tal-missier li jest jagħder lill-bniedem biex jikber. Għax l-importanti mhux li ma tiżbaljax u tinsa li inti bniedem u taqa' fil-perfezzjoniżmu u tispiċċa mbagħad tinket meta tara li ma jirnexxilikx tilħaq l-iskopijiet tiegħek, meta l-iskemi tiegħek ma jaħdmux, il-ħolm tiegħek ma jitwettaqx. Imma ta' dak il-bniedem li għax temmen u dduq l-imħabba tal-mulej Ġesu fil-ħajja tiegħek kapaċi tħalli lill-bniedem sieħbek jikber ukoll. Li mumenti li fihom jaqa' jerġa' jqum u jkompli jimxi. Hija din il-ħlewwa li l-mulej bat lill-anġlu li waslet lill-Elija sabiex ikun jista' ibiddel il-ħarba tiegħu u l-falliment tiegħu f'pellegrinaġġ lejn il-mulej. U jalla eżis ħutna, jalla intom ukoll tagħmlu wisa lill-mulej fil-qalb tagħkom għall-ħlewwa tiegħu. Il-ħlewwa tiegħu duquha, għamlula wisa permezz tan-nies li jħobbukom, hawnhekk hawn il-familji tagħkom. Permezz tan-nies li kapaċi jinkoraġġukom, jgħidulkom qumu, kulu. Tafu li fil-familja rċivejtu din l-attenzjoni l-aktar konkreta. U l-mulej jibqa' jagħti kaskom, strieħu, kulu, iqfu ftit, ħudu l-affarijiet bil-mod. Ejjew ftit f'sensikom biex tkompli tiflaħ għall-mixja li fadallek. Għamlu wisa lill-mulej ukoll sabiex idduqu l-ħlewwa tiegħu fl-ilma u l-ħobs li jipprovdilkom, is-sagramenti. Jalla il-qudiesa li ħatibdew tiċċelebraw ma tkun qatt sempliċement parti mill-ġurnata, imma tkun il-qofol tal-ġurnata tagħkom. Jalla ma tkunx mument aljenazzjoni, imma mument li jitfakom aktar din il-mixja ta' ħajjitkom. Ħajjitkom trid tkun qudiesa waħda, offerta li toġob lill-Alla. Jalla duqu l-ħlewwa tiegħu fis-sagrament tar-rikonċiljazzjoni. Fejn hemmhekk tħallu l-mulej imiss id-djufija tagħkom u tħallu l-mulej dik id-djufija jannaqa, jerfaħħa, jfejjaqa. Dan jagħmilkom imbagħad persuni presbiteri bħarsa kollha ħlewwa fuq l-oħrajn. Eżis ħuti ejjew għalhekk nibqgħu nitolbu mhux biss illejla, imma dejjem għal Andrew, għal Etienne, għas-saċerdoti kollha, sabiex il-koll kemm aħna narfu induqu l-ħlewwa ta' Ġesu. Kien duqu l-ħlewwa tiegħu ikollna kif smajna l-Papa jgħidilna ħarsa ta' ħlewwa fuq il-bnedmin. U kemm ġiet isir meta ħlewwa ta' Alla tmiss il-qalb tal-bniedem. Jalla l-mulej fit-tjiba kbira tiegħu jagħtina din il-grazzja li Andrew Etienne iħallu dejjem il-mulej imisshom bil-ħlewwa tiegħu u jibdel il-ħarsa tagħhom f'ħarsa kollha ħlewwa lill-oħrajn. Din hija ta' bil-ħaqq isbuħija, l-avventura tal-ħajja saċerdotali. Pellegrinaġġ dejjem bejn żewġ muntanji, il-muntanja tal-Karmelu tas-suċċess tal-ħidma u l-muntanja tal-Ħoreb
tal-kontemplazzjoni tal-laqgħa mal-mulej, jew biex nużaw l-esperjenza ta' Sidna Ġesu Kristu, il-ħajja tas-saċerdot għandha tkun il-pellegrinaġġ li dejjem iterraq bejn il-muntanja tal-predikazzjoni u fuq kollox il-muntanja ta' fejn il-bniedem ta' Alla bħal Ġesu jinġabar waħdu fit-talb, iduq il-ħlewwa ta' Alla l-Missier. U dik kienet ir-riflessjoni li qasammana f'dan il-mument għażiż tal-velja tal-Ordinazzjoni Presbiterali mill-Katedral ta' Għawdex il-lejla, ir-rettur tas-Seminarju Maġġuri tal-Qalb ta' Ġesu fid-Djoċesi ta' Għawdex, Dun Richard Nazzareno Farrugia. Reġa' mess kif smajna anke fil-qari aktar kmieni, it-tema li hija tant għażiża u tant fil-predikazzjoni tal-Papa Franġisku, it-tema tal-ħlewwa, kif il-mulej Ġesu huwa dak li jurina il-wiċċ kollu ħlewwa u tjieba tal-Missier. U hekk s-saċerdot għaddej ta' Kristu u tal-umanità bħala Ministru tal-Knisja irid idewwaq din l-istess ħlewwa, din l-istess imħabba tal-Missier lill-umanità miġruħa. Eżempju għalina f'dik il-ħlewwa ta' li tirrifletti l-imħabba profonda ta' Alla li tilqa' lil kulħadd mingħajr distinzjoni għalilna l-Papa Franġisku. F'dan il-mument ejjew inqedu lil ħutna l-ordinandi taħt il-ħarsien ta' Marija. Inqumu bil-wifqa. Issa talba ta' affidament min-naħa tal-ordinandi lill-Verġni Mbirka jew nagħmluha wkoll tagħna din it-talba sabiħa. Eżis ħuti tistgħu issibu mill-fuljetti tagħkom it-talba ta' affidament numru 2 u flimkien nitolbu lill-Omna Marija għal dawn ħutna Andrew u Etienne. Marija, Omm il-bnedmin kollha, ixħet il-ħarsa tiegħek mimlija ħlewwa fuq dawn ulidek. Ejnhom jożżu s-sejħa li jibnek għamlilhom meta sejħilhom biex jimxu warajh u għażilhom biex ikunu ħbieb tiegħu. Ejnhom jaqajmu fihom id-don ta' Alla li ser jirċievu bit-tqejjid tal-idejn u jħarsu bl-għajnuna tal-Ispirtu s-Santu it-teżor sabiħ li se jkun afdat f'idejhom. Allimhom ikunu doċli għat-nebbieħ tal-Ispirtu Qaddis u jħallu lilu jmexxihom f'kull pass tagħhom. Marija, Omm tas-saċerdoti, flimkien ma' dawn ħutna, żomm ukoll fil-qalb tiegħek is-saċerdoti kollha tagħna. Sawwar il-qalb tagħhom fuq il-qalb ta' Kristu ibnek, ir-raj it-tajjeb tagħna li taħajtu għan-naċ tiegħu. Għamel li f'isem ibnek jirgħu il-merħla fdata lilhom u jieħdu ħsieba, mhux bil-fors imma bil-qalb kif irid Alla, mhux għal liħbax imma bil-ħeġġa tal-imħabba, mhux bħalli kieku jaħkmu bil-qawwa fuq dawk fdati lilhom, imma billi jkunu ta' eżempju għal-merħla. Marija, Omm il-Knisja, għatina dejjem għaddejja qaddisin li waslu blotja ta' ħajjithom il-Vanġelu tal-ferħ ta' ibnek Ġesu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nkantaw flimkien numru 3. Mulej ħallik irridu nejxu, ħajjitna nofru kollha lilek, ma' dawn iż-żewġ ix-xibli tiegħek, nitolbuk tilqa' dak li aħna. Mulej ħallik irridu nejxu, mitlufa wara l-kelma tiegħek, miftuma minn kull ħaġa fira, marbuta biss mal-ħajja vera. Rridu nejxu kif għexet Marija, il-mara unika, l-om tant maħbuba, li d-dinja tirbaħ mill-imħabba.
dejjem inwasslu l-ħajja tiegħek li tiġi mis-sema. Il-qamu lej minn dawn idejna, daskju offerta tant tal-qalbek, ix-xewqa li kull wieħed għandu, l-inkwiet tal-ħajja kollha tagħna. Mulej għalik irridu ngħixu, imħeġġa sewwa kelma tiegħek, biex nerġgħu nagħtu lil kull bniedem il-fjamma ħajja ta' imħabtek. Irridu ngħixu kif għexet sabiħ tat-talba ta' affidament quddiem ix-xbija tal-Madonna u maġemba jew aħjar qudiema kien hemm ukoll żewġ simboli importanti ħafna. Anzi huma propju parti mir-rit tal-ordinazzjoni. L-istola li jilbes madwarhom u s-saċerdot u li se titlebbes għada lil Etienne u Andrew madwarhom, kif ukoll iż-żejt li bih se jiġu ikkonsagrati saċerdoti, presbiteri. U issa se ngħaddu għal mument ieħor ta' din il-velja, iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika fil-preżenza ta' Ġesu Ewkaristija. Ikollu l-istess ħarsa tiegħu ta' ħlewwa lejn ħutu l-bnedmin. Ejjew aħna wkoll inħarsu lejn Ġesu, aħna u nilqgħu preżenti u ħaj fostna fl-Ewkaristija. Inkantaw flimkien. Numru 4. Nessajt mill-ġmiel il-majesta, baxxejt rasek b'umiltà, minn dawk stess soffrejt li ħlatu tant ħabbejthom. Fuqek stess nubit irfajt, meta mittu il-xuxtajt, iva saltanint merfu fuq l-art u s-sema. Min qalbi rrid inqimek mulej, bimħabtek intirbatni ofentej, għal dejjem ta' dejjem nibqa' nħobbok. U għalli għamit int waħdek biss, ħajtek tajt biex li list, leħni nolli lejk, Ġesu irrid inqimek. Tnessajt mill-ġmiel u l-majesta, baxxejt rasek b'umiltà, minn dawk stess soffrejt li ħlatu tant ħabbejthom. Fuqek stess nubit irfajt, meta mittu il-xuxtajt, iva saltanint merfu fuq l-art u s-sema. Min qalbi rrid inqimek mulej, bimħabtek intirbatni ofentej, għal dejjem ta' dejjem nibqa' nħobbok. U għalli għamit int waħdek biss, ħajtek tajt biex li list, leħni nolli lejk, Ġesu irrid inqimek. Naduraw il-preżenza ta' Ġesu Ewkaristija u għal kull talba nwieġbu flimkien mulej ħenna għalina u ismana. Ġesu ħobs tal-ħajja, għamel li l-Knisja tiegħek tfittex f'kollox ir-rieda tal-missier. Mulej ħenna għalina u ismana. Ġesu ħobs tal-ħajja, għati li żgħażagħ li jinħu l-ġmiel tas-sejħa tiegħek ħajkunu għaddejja ta' saltnatek. Mulej ħenna għalina u ismana. Ġesu ħobs tal-ħajja, għati l-Ispirtu tiegħek lill-arajjes, lis-seminaristi u lin-novizzi biex ilisnulek liva tagħhom bil-qalb u bil-kuraġġ. Mulej ħenna għalina u ismana. Ġesu ħobs tal-ħajja, seddaq fil-fedeltà lill-Etienne u lill-Andrew
u lil daw kollha li inti sejjaħt biex jikkonsagrawlek ħajjithom. Mulej ħenna lina u smana. Ġesu ħobs tal-ħajja għamel li s-saċerdoti li jiċċelebraw l-Ewkaristija jisiru jixbħuk fil-misteru tas-salib. Mulej ħenna lina u smana. Numru 5. Kull ħin imbirek ismu tifħiru dejjem fu fommi. Ruħi tiftaħar fil-mulej. Lum li jisma kelmtu il-miġruħ jimtela bil-fer. Ejjew flimkien ħanannu lil-mulej. Imbirek int mulej għal dejjem ta' dejjem. Fittixtek weġibtni uħlisni mit-tiġrib. Imbirek int mulej għal dejjem ta' dejjem. Ejjew flimkien ħanannu lil-fedej. Ħuti jeżis namlu ftit waqtiet ta' adorazzjoni fiskiet. Fil-preżenza ta' Ġesu Ewkaristija, anki aħna mid-djar tagħna mistednin f'dan il-mument inqimu lil Ġesu ħaj, Ġesu li f'dawn il-ġimgħat u x-xhur li għaddew ix-xhur tal-pandemija illi żammew il-tant minna fid-djarna qatt ma telaqna weħedna. Segwejnieh minn fuq l-screens tagħna tat-televiżjoni u tal-internet. Imma kontinwament jgħidilna ejjew għandi intom li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Ġesu ir-raj tajjeb li jerfa' il-kull wieħed u waħda minna in-naġiet prezzjużi tiegħu fuq spalleħ u li għada se jkun qed jidlek tnejn oħra minn fostna sabiex bħalu ikunu rajja u jaqsmu fil-ministeru tiegħu. Dawn iż-żewġ ħutna, Etienne u Andrew, kif jidrawwa kull meta ssir din il-velja bitħejjija għall-ordinazzjoni, minn hawn ftit tal-momenti oħra sejrin jersqu arkubtejhom quddiem Ġesu Ewkaristija u jagħmlu it-talba tagħhom fil-bidu tal-ministeru saċerdotali tagħhom. Infakru li normalment din il-velja tinżamm fil-bitħa tas-seminarju fejn jattendu bosta familjari, raba u ħbieb ta' dawn iż-żewġ ordinandi. Imma llejla minħabba ċirkustanzi qiegħda tinżamm fil-katedral ta' Għawdex anki b'sinjal ta' rabta tas-saċerdoti mal-isqof tagħhom illi hawnhekk għandu il-katedra, is-sede u minħabba dawn l-istess ċirkustanzi għada l-ordinazzjoni se tinżamm f'post iktar spazzjuż li hija r-rotunda tax-Xewkija. Hawn jien mulej Ġesu, mill-ġdid quddiemek, lejn l-iġra oħra importanti f'ħajti, fejn se nerġa' nġedded l-hawn jien tiegħi. Hawn jien li matul dawn is-snin li ssint kemm il-darba, kemm b'mod pubbliku kif ukoll b'mod personali bejni u bejnek. Din l-hawn jien tfisser il-commitment tiegħi għal relazzjoni dejjem aktar profonda ta' mħabba miegħek u mal-arusa tiegħek u tiegħi il-Knisja. Kull tip ta' relazzjoni hija qatt ta' fiduċja fl-ieħor u li flimkien wieħed jibda vjaġġ li ma jafx minn fejn se jgħaddih. Din kienet l-esperjenza tiegħi sal-lum. Vjaġġ li bdejtu 8 snin ilu fis-seminarju. Fejn matul dawn it-8 snin għex postijiet u realtajiet li qatt ma kont ippjanajt jew ħsiebt. Però meta wieħed iħobb, wieħed jafda f'min ikun iħobb u jafdah fejn jieħdu. Għalhekk mulej Ġesu, minkejja li ma nafx f'liema toroq se tgħaddini minnhom b'dan il-ministeru, fl-istess waqt jien nemmen fik u nafdak
U allura nagħmel tiegħek li mis-salmista. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam, ma nibżax mill-ħsara x'inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni. Il-lejla quddiemek mulej Ġesu, nixtieq nerġa' ngħidlek grazzi, tal-grazzi kollha li tajtni f'ħajtni. Il-familja tiegħi, ħbiebi, is-seminarju, u għam jiġuni f'moħħ il-komunità tas-seminaristi, superjuri, sorjiet, helpers u ħaddiema. U ta' tant esperjenzi persuni laqajtni magħhom sa issa u li dejjem kienu ta' għajnuna għalija fil-vjaġġ ta' ħajti u fil-mixja tiegħi warajk. Ngħidlek grazzi ta' tant nies li fiskiet u fil-moħħbi jitolbu u għadhom jitolbu għalija. Nixtieq ngħidlek grazzi wkoll mulej Ġesu ta' dawn id-9 xhur li fihom għext il-Ministeru ta' Djakonat. Mod partikolari nixtieq ningrazzjak tal-komunità ta' Santa Luċija ġewwa Ruma u tal-komunità ta' saċerdoti li magħhom qed ngħix u li dejjem kienu ta' eżempju u sosten biex ngħix dan il-Ministeru ta' Djakonat skont kif tixtieq qalbek. Il-lejla mulej Ġesu nixtieq nitolbok ukoll maħfra ta' dawk id-drabi kollha fejn jien ma kontx fidejl għal dik l-hawn jien. Minkejja li dan inissel dieqa ġew qalbi u f'dan mument ngħix l-esperjenza ta' Pietru. Pietru ftakar fil-kelma li kien qallu Ġesu u nfex jibki. Fl-istess waqt qalbi titqawwa bit-tama fil-maħfra u l-ħnina tiegħek. U hawnhekk nagħmel tiegħi kliem San Pawl fejn kotor id-dnub, kotrot fuq li kotrot il-grazzja. Fl-aħħar nett mulej Ġesu, nixtieq nitolbok il-grazzja tiegħek biex qalbi tkompli dejjem tiġi purifikata u tinfetaħ għall-imħabba tiegħek. Hekk biss nista' nkun għaddej fidil tiegħek u tal-Knisja u li noffri ħajti kollha b'imħabba fil-qadi u s-servizz. Nitolbok mulej Ġesu, tħallix li r-rida tiegħi tieħu s-sopravvent tant li toħnoq din l-opra tiegħek fija u minflok għaddej tiegħek u tal-Knisja nispiċċa nsir sit li nħaddem u nikmanda. Mulej Ġesu fakkarni fil-kelma tiegħek għax hekk ukoll bin il-bniedem u ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa l-kotra. Il-lejla wkoll nitolbok mulej Ġesu fakkarni fi kliem San Pietru. Iraw il-merħla ta' Alla fdata fidejkom. Ħudu ħsieba mhux bil-fors imma minn qalbkom kif irid Alla. Mhux għal baxx, imma bil-ħeġġa tal-imħabba. Mhux bħalli kieku taħkmu bil-qawwa fuq dawk li messewkom xortikom, imma billi tkunu ta' eżempju għall-merħla. Tħallaqat mulej Ġesu li qalbi tinqata' minnek. Iżda nitolbok il-grazzja li permezz dal-Ministeru li għada se nirċievi qalbi tintrabat aktar miegħek. Dan il-Ministeru se nirċievi għada iwassalni biex nipparteċipa fis-saċerdozju tiegħek għal qaddi tas-saċerdozju batteżimali tal-poplu tiegħek. Nitolbok mulej Ġesu tħallaqat l-isforz ir-rutina tal-ħajja ministerjali b'mod partikolari ċelebrazzjoni tal-Qudiesa li mħabba tiegħek tibred u titlef minn dik il-freskezza li bħalissa qed nesperjenza. Naf li limitat u faċli nidħol fir-rutina, faċli nsir magna u li nibda ngħix il-Ministeru b'mod mekkaniku u għalhekk li lejn nitolbok bil-ħniena biex kuljum tibgħat l-Ispirtu tiegħek fuqi. Spirtu li jagħti l-ħajja mill-ġdid. Fl-istess waqt nitolbok tagħtina qalb dejjem ġdida li tkun lesta li tilqa' dal-Ispirtu tiegħek. Lis-saċerdot insejħulu Fader. Nitolbok mulej Ġesu li tal-Ispirtu tiegħek isawwar fija il-vera paternità. Fakkarni mulej Ġesu mill-ġdid fi kliem San Pawl għax hekk għandhom bl-eluf għalliema fi Kristu m'għandhomx ħafna missirijiet. Tħallinix mulej Ġesu nkun biss għalliem, iżda nissel fija dik il-paternità li permezz tagħha nħobb u nieħu ħsieb u noffri ħajti kollha lill-ulied tal-Knisja. Jalla din l-imħabba paterna twassalni biex noffri ħajti kollha b'imħabba lill-ulied lil mulej Ġesu fil-Ministeru tiegħi se jafdali. Nafda dan il-Ministeru saċerdotali li jien se tafdali permezz tal-Knisja
fidejn Omna Marija. Il wetqet fedeltà u sal-aħħar il-missjoni tagħha. Marija mis-saċerdoti, nersaq lejk il-lejla u nitolbok tkun miegħi f'dan mument ta' ħajti. Ħalli miegħek u bħalek ngħix b'fedeltà l-hawnjien tiegħi sal-aħħar. Amen. Numru 6 l-ewwel strofa. Hawn jinċej homu l-ħej namel ir-rida tiegħek. Hawn jinċej homu l-ħej ħalli sir minni skont kelmetek. Firmu lej poċejti tama tiegħi u mejjel widin tulejja ta' widen għall-ajta tiegħi u min iħlim witu ħelisni. Hawn jinġej homu l-ħej namel ir-rida tiegħek. Hawn jinġej homu l-ħej ħalli sir minni skont kelmetek. U wara li smajna l-ewwel li Djaknu Andrew Grima mill-parroċċa ta' San Lawrenz iressaq it-talba tiegħu quddiem Ġesu Ewkaristija, issa nisimgħu bl-istess mod il-Patri Etienne Gilson, Franġiskan Konventwal. Talba li xi ftit ukoll rakkont tal-istorja personali tal-vokazzjoni. Jiena ġej. Espressjoni li wieħed jgħidha f'tebqatajn. Imma warajha hemm ħafna esperjenzi, ħafna avventuri. ħafna qtieħ ta' qalb, imma wkoll ħafna ferħ. Kien propju 20 sen ilu f'dan il-perjodu ta' żmien meta jien qed l-ewwel hawnien waqt li inti konti qed tiġri warajja fl-adolescenza tiegħi. Kont inti li ġejt warajja u sejjaħtli u jien ma stajtx naħrab minn din is-sejħa. Reżistenza għamilt imma xorta rebħet ir-rieda tiegħek. Kien fl-2004 meta jien qed hawnien mill-ġdid u bdejt is-sena tan-novizzjat. Fl-2005 it-tieni hawnien. Fl-2009 hawnien għal dejjem reliġjuż fih dan l-Ordni Franġiskan. Li xi inħares lura f'dawn it-12 sena nara biss grazzi. Mumenti ta' grazzi fejn iltqajt ma' ħafna nies li komplew jimluni bil-kuraġġ. Nibda mill-ġenituri, minn ħuti, mir-raġel toħti u t-neputi li dejjem kienu ta' kuraġġ. Mill-patrijiet li dejjem urewni b'eżempju tajjeb kif għandi ngħix ħajja ta' reliġjuż vera. Dawk in-nies mulej li laqajtni magħhom fil-postijiet fejn kont, fil-komunitajiet fejn għext, fejn jien provajt nagħmel mill-aħjar li nista' is-servizz tiegħi bħala frater reliġjuż. Żgur ma ninsiex l-ewwel esperjenza tiegħi fil-qawra fejn hemmhekk laqajtni ma' ħafna żgħażagħ u adolescenti li ħafna drabi kont nismagħhom daqs li kieku tingiża jgħiduli
ħasra f'brow ma tqararx għax kikun erra għandek. U minn hemmhekk beda kollox biex wasalna llum. Kemm il-darba provajt naħrab minn din is-sejħa tas-saċerdozju u kont ngħid jiena tajjeb kif qiegħed qed nagħmel il-parti tiegħi. Imma inti ma ħallejtnix kwiet. Għażilt tibqa' tiġri warajja sakemm permezz ta' ħafna saċerdoti fosthom ħafna uċin. Wassaltni nasal, niddeċiedi u ngħid iva. Hawn jien mulej erġajt smajt il-leħen tiegħek. Jekk inħares lura f'matul dawn l-20 sena ta' ħajja reliġjuża u ta' 36 sena ta' ħajja f'din id-dinja, hemm ħafna persuni li jien nixtieq nirringrazzjak tagħhom li kieku nibda ma nieqaf qatt. Għax f'kull persuna li inti laqajtni magħha sibt grazzja, sibt rigal. U ta' dawn ngħidlek grazzi. Mulej nixtieq nirringrazzjak mod partikolari għall komunità ta' Għawdex li matul dawn il-5 snin ta' studju kienu dejjem ma' ġenbi. Kienu dejjem ta' support. Il-komunità tas-seminarju li laqatni bidejja miftuħa bħala wieħed minnhom u mhux bħala barrani. Nirringrazzja lill-isfijiet Mario Grek u anki Anton Tewma li komplew isostnuni bit-talb tagħhom u bil-kuraġġ. Mulej flimkien ma' dan ir-ringrazzjament li qed nagħmel tiegħi personali nixtieq inżid miegħu ringrazzjament ieħor ta' don li matul din is-sena tajtna fil-familja tagħna. Ta' don ta' oħti li aċċettat is-sejħa tiegħek u qalet iva biex issegwik bħala soċja tal-mużew. Nirringrazzjak mulej tal-familja li tajtni li dejjem kienet ta' sostenn u ta' kuraġġ. Mod partikolari nirringrazzjak ukoll tal-komunità tal-patrijiet li tajtni matul dawn l-aħħar 6 snin. Dawk li għadhom miegħi attwalment fil-komunità, dawk li inti sejjaħtilhom għal għandek, Patri Ruġġier, Patri Eġidju. U ma nistax ma nsemmix lil Patri Joseph li inti sejjaħtlu għal missjoni oħra ġewwa Londra mal-morda Maltin u Għawċin li jmorru biex hemmhekk jieħdu l-kura. U hemmhekk isibu wkoll mhux biss il-kura fiżika imma anki dik spiritwali permezz ta' żewġ patrijiet tagħna. Nirringrazzjak tal-viċinanza tagħhom anki jekk huma fil-bogħod u nirringrazzjak tal-missjoni li qed iwettqu. Għax permezz tagħhom inti qed tasal fil-qlub ta' ħafna morda. Ma nistax ninsa lil morda li ta' kuljum aħna nduru nqarbnu li kuljum iweduna it-talb tagħhom. Ma nistax ninsa wkoll lil dawk li matul dawn is-6 snin li kont fil-komunità ta' Għawdex ħallew din l-art u żgur qegħdin jitbismu iħarsu lejna, jarawna miġburin hawn quddiemek. Mulej, ħaniqaf hawn. Imma nirringrazzjak ta' kollox, tad-don tal-ħajja, tad-don tal-vokazzjoni reliġjuża u għalfejn le minn għada tad-don tal-ħajja saċerdotali. Nitolbok iżomm idejk fuqi u tini l-kuraġġ biex meta jiġi l-baħar imqalleb li dan nafu li ħajjiġi, inti tini l-kuraġġ kollu li għandi bżonn biex nissuperaħ permezz tal-interċessjoni tat-talb ta' ħafna nies li huma dejjem warajna. It-tieni strofa. Hawn jinġejhom mulej nagħmel ir-rida tiegħek. Hawn jinġejhom mulej ħalli jsir minni skont kelmtek.
Fil-ftuħ tal-ktib hemm miktub fuqi li nweta ir-rida tiegħek. Alla tiegħi dan biss nitolbok illi ġinħares fil-qalb tiegħi. Hawn jinġej u lej nagħmel ir-rida tiegħek. Hawn jinġej u lej ħalli jsir minni skont kelmetek. It-tieni mument ta' talb illi segwejna kien dak mid-diaknu Etienne Gilsin, Franġiskan konventwal, preżenti fil-Knisja barra l-familjari tiegħu minn Malta, diversi familjari, diversi membri tal-Ordni Franġiskan konventwal. Fuq il-fuljetti tagħkom numru 7. Missier Qaddis, sejjaħ aktar ħaddiema fl-għalqa tiegħek lil dawk li jissejjaħ għejnhom jisimgħu u jilqgħu l-istedina tiegħek. Lil dawk li jilqgħu l-istedina tiegħek għatihom li jirbħu l-biża' u t-tfixkil li jiltaqgħu miegħu fit-triq. Lil dawk li jinsabu fit-triq għamilhom ħaddiema dejjem aktar qaddisa u ħabrika għal ibnek Ġesu. Amen. Nitolbu l-benefatturi ħajjinu mejtin ta' Patri Etienne, ta' Andrew u tas-seminarju tagħna. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif fis-sema jgħidha fl-art. Matina l-lum għaffirna d-dubitna bħamna naffru l-minuħa tijalina daħannix f'titrib isteħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Sa Marija u manna l-fapalina mtimbin s-sew fissija tal-mewt tana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u l-Ispiritu Santu. Saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Ta' dejjem jiddifuq. Jistruħuma fis-slim. Amen. Tal-misteru ħarku btejna ejjew melana duraw ultim irriti ġodda suri tod ma jispiċċaw bitwemmin ġo qalbna nħossu dak li s-sensi li jaraw. Lil-missier ir-rodu liben qalbna kollha kull tifħir lejhom madberik ta' qalbna imħabbitna l-fuq it-tir l-Ispirtu li ġej minnhom ħajru kol xejn inqas kbir. Amen. Nitolbu għatiju Alla missier lill-fidili tiegħek li jsemmew innu ta' tifħil lil ħaruf moti għalina u moħbi f'dan il-misteru qaddis u għamel jum wieħed nikkontemplaw fid-dija tas-sebħ tiegħek bi Kristus Sidna. O Ġesu, saċerdot il-kbir u raj tajjeb tagħna. Nafdawlek lill-Knisja kollha, lill-isqof tagħna Anton u lil dawn iż-żewġ ħutna Etienne u Andrew illi inti jogħġbok tagħżilhom għal ministeru tas-saċerdozju fil-Knisja. Nofrulek lilhom lill-eżis tagħhom sabiex ikunu x-xhieda tiegħek u ta' mħabbtek u l-ħlewwa tiegħek fid-dinja li tant għandha bżonn tal-ħarsa kollha mħabba tiegħek. Berrikhom mulej u għatihom
li tassew jogħġbuk f'kollox ħalli jkunu għalina il-wiċċ kollu ħniena tal-Missier. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek kbiro Malla Marija Santisma, imbirek l-imqazza Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbirek il-Klu Glorjus tagħha fis-sema, birek l-isem ta' Marija Verġni u Om, birek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha, birek Alla Flanġi u l-qaddisin kollha tiegħu. Kantaw flimkien numru 8. Laudate Dominum, laudate Dominum, homines gentes, alleluia. Laudate Dominum, laudate Dominum, omnes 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 gentes, alleluia. Stiden issa l-isqof biex jagħmel il-messaġġ qasir tiegħu fit-tmiem din il-velja. Żewġ minuti. Il-ħin kollu niġu challenged jekk nażlux għalina jew għal ħaddieħor, anke biex tipparkja karozza. Impoġġiex fil-lines jew kif tiġi, imbagħad jekk hemm wisal ħaddieħor hemm jekk m'hemmx. Anke biex niekol, anki fuq ix-xogħol. Kontinwament iċ-challenge jekk dak li nagħmlux bis-salija u għal ħaddieħor naffaċċjawh il-ħin kollu. U Etienne u Andrew għażlu illi jimxu dejjem fuq in-naħħa ta' fejn hemm l-ieħor. U din mhix għażla ħafifa. U mhix għażla li jagħmlu huma biss jew bis-saħħa tagħhom biss. U għalhekk illejla nħoss li għandna verament għalfejn ngħidu grazzi l-ewwel qabel kollox lil Alla li għadu isejjaħ lil kulħadd biex jaħseb fl-ieħor, imma għadu jsejjaħ nies biex possibilment il-ħajja kollha tagħhom b'mod radikali mill-qiegħ tkun għall-ieħor, għall-oħrajn. Għaw bżonnu s-saċerdot. Għaw bżonn li konsagrata. Min jiddeċiedi illi l-ewwel l-ieħor, l-ewwel l-oħrajn. F'dinja fejn kulħadd jaħseb għal rasu, imma għandi d-dubji tiegħi għax naħseb li laqqas għadna naħsbu b'rasna u għal rasna.
Allura l-ewwel grazzi jmur lejn Alla kif diġà għamilna u kif se nkomplu nagħmlu. Grazzi kbira li lkom it-tnejn, naħseb li ħaqhom ċabċipa kbira. Ta' kuraġġ il-lejla. Grazzi lill familji għax huma l-ewwel bejta fejn nitalmu kollha kemm aħna naħsbu fl-ieħor. Grazzi lill komunitajiet parrokjali, San Lawrenz, Birkirkara. Grazzi lill patrijiet konventwali. Grazzi lil dawk kollha li kienu fil-formazzjoni kif semmew huma. Grazzi lis superjuri tas-seminarju. Jiena naf ftit xiġifieri tkun superjur tas-seminarju għax jien ukoll kont naf xiġifieri. Naf xiġifieri tkun ftit superjur fil-formazzjoni, naf xiġifieri. U naf kemm titlob impenn li ma jidirx, ma jinstemax, ħadd ma jkun jaf bih, anzi, dawk normalment qegħdin hemm biex jaqgħu l-kritika għal daqshekk biss. Għal daqshekk biss. Grazzi kbira mill-qalb. Grazzi lill komunitajiet parrokjali fejn għamlu l-esperjenza fil-pastorali tagħhom kif semmew huma. Grazzi kbira lis-sorijiet u lil dawk li jgħinuhom, li jsostnuhom, li sostnewhom u għadhom jgħinuhom fil-formazzjoni, anke fil-formazzjoni umana tagħhom. Ekku nixtieq verament nirringrazzja lilkom ilkoll li nemmen li qegħdin hawn mhux biss għax għandkom xi tip ta' relazzjoni magħhom. Imma qegħdin hawn l-ewwel qabel kollox għax tħobbuhom u għax il-valuri tagħhom huma wkoll għal qalbkom. Grazzi u l-lejl it-tajjeb lil kulħadd. U dak kienu l-kentejn tal-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma nfakru kif għedna aktar kmieni li din kienet jew se tkun l-ewwel ordinazzjoni ta' saċerdoti li se jmexxi Anton bħala Isqof. Presbiterali li ser tmexxi nitolbu tassew l-għajnuna tal-Ispirtu qaddis ta' Alla. Nibqgħu nitolbu għal daħħutna l-ordinandi għaliex iż-żewġ strumenti l-aktar qawwija li nistgħu nakkumpanjawhom bihom huma it-talb u għalhekk anki l-lejla s-seminarju ħajibqa' miftuħ il-kappella mill-10 tal-lejla sas-7 ta' għada filgħodu f'lejl ta' adorazzjoni biex min jixtieq ikun jista' jgħaddi u jitlob lil Ġesu għal ħutna Andrew u Etienne. U t-tieni strument huwa anki is-sawm li aħna stess hekk nagħmlu dawk is-sagrifiċċji żgħar din l-intenzjoni u xek biex il-mulej bil-qawwa tiegħu jinżel fuq dawn ħutna. Grazzi ħafna, nirringrazzja anke l-Arċibtit tal-Katedral tad-disponibilità tiegħu u l-għajnuna għal-lejla, anke l-dawk li jenu sabiex tixxandar fuq il-mezzi tal-medja tad-Djoċeżi din il-velja u nawgura lilkom ilkoll il-lejl it-tajjeb. Inkantaw flimkien numru 9. Il-konklużjoni tar-rettur Father Richard Farrugia kif kont qed ngħid aktar kmieni tkellem ukoll l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma li hu nnifsu bejn l-1997 u l-2007 kien rettur tas-seminarju ta' Għawdex. Ejjew nfakru l-Omma Marija b'dan minnu tal-aħħar illi wassal fit-tmiema din ix-xandira. Magnificat anima mea, magnificat, magnificat, magnificat anima mea, Dominum, magnificat, magnificat, magnificat anima mea, magnificat, magnificat, magnificat anima mea, Dominum, magnificat, magnificat, magnificat anima mea. U b'dawk il-kelmiet li omna l-Verġni Marija nfissa bijom faħret lil-mulej ekku nsibuhom fil-Vanġelu u għalhekk huma l-kelmiet li nagħmlu tagħna wkoll il-lejla b'sens ta' ġieħ lil-mulej illi għażel lil dawn iż-żewġ ħutna għall-Ministeru Saċerdotali
Dawk li ma jistgħux ejjew anke minn djarna noffru anke kif qal Father Richard xi ftit anke sagrifiċċju għalihom. Nifirħu u niftakru wkoll fħutna l-oħra seminaristi li jinsabu fis-seminarju tagħna kif qal il-Papa Franġisku l-vokazzjonijiet jitwieldu fit-talb u mit-talb u permezz tat-talb biss jistgħu jipperseveraw u jagħmlu l-frott. Għalhekk inħeġġukom biex inkomplu nitolbu għal vokazzjonijiet. Fl-aħħar nett aħna nagħtukom appuntament għal għada jum l-ordinazzjoni xandira fuq dawn il-mezzi soċjali ta' Djoċesi kif ukoll fuq Shake Television tibda fis-6 ta' filgħaxija. Il-lejla tajba.